L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum it-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista. San Ġwan Battista li kien il-prekursur tal-Mulej illi kien jixbħu kemm f'ħajtu kif ukoll f'mewtu fil-martirju tiegħu kif se naraw fil-kelma ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid li San Ġwan Battista jkun il-prekursur ta' ibnek mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma u sofra l-martirju għal-verità u għal-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissiltu bil-qawwa biex niddefendu t-tagħlim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-Mulej kellimni u qalli: "U int ħażżem ġenbejk, qum u għejdilhom kull ma nordnalek, la tibżax minnhom għax inkella imbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra l-pajjiż kollu, kontra s-slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek oraklu tal-Mulej biex neħilsek minnhom." Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek flimkien. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Fik, Mulej, jien nistken ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħrisni flimkien. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, intwet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza intalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, minit il-qarrieq u l-kiefer flimkien. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi, Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni flimkien. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek,
il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti intallimtni u jien sissa għadni nxandar eġubijietek flimkien Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. ħinjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuħ Filippu billi kien iżewwiġahu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq srinu u għamel ikra lill-kbarat tiegħu lill-uffiċjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġwot il-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan għall tfajla itlobni kull ma trid u jien natik kull ma titlobni. U għalilha ħalfilha, titlobni x'titlobni kollox natik, imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbita dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu qantlu irridek issa stess tatini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u għatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta id-dixxipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-istorja verament kera, makabra tal-qtil ta' Ġwanni l-Battista turina mhux biss il-ħażen u l-qawwa tal-ħażen, imma wkoll xi ġifieri li tkun tgħix b'fedeltà u b'kuraġġ dak li temmen fih. Ħanħarsu ftit lejn dawn it-tlieta min-nies protagonisti, jiġifieri Erodi, Erodja u wkoll magħha binta u Ġwanni l-Battista. Erodi kien is-sultan kellu il-poter. Kellu ħafna affarijiet taħt idejh. U hawnhekk għamel din l-ikla u fil-fatt meta it-tfajla li daħlet tisfen oġbitu għalilha itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. Ara kemm għandi qawwa nista' nagħmel li rrid. Imma meta narfu ftit verament is-sitwazzjoni tiegħu nindunaw li dik kienet apparenza. Verament kellu l-poter, kien seta' jagħmel li jrid.
imma kien bniedem dajjef. Ma kienx bniedem ta' prinċipju. Almenu mhux il-prinċipji li għandhom tassew immexxuk fil-ħajja. Pereżempju, il-prinċipju tar-rispett lejn il-ħajja umana tal-bniedem. Għalih il-ħajja umana ma kienet tiswa xejn ħlief meta taqdih. Tantu hekk l-inkwieta illa li xta' kelma u rid iżomma. Imma li joqtol bniedem li kien jaf terġa' kemm kien bniedem tajjeb u qaddis kif għandna hawnhekk din is-silta fl-Evanġelju, li joqtol bniedem dik mhix għalih. Li hija verament kera min imexxi, jekk min imexxi ma jkollux f'qalbu fl-azzjonijiet tiegħu ir-rispett sħiħ lejn il-ħajja umana hi meta hi ta' min hi, hemmhekk verament hija triq għal ħafna traġedji. Bħalma nistgħu naraw ukoll meta nħarsu fid-dinja madwarna. Ħarsu ftit lejn Erodja. Din kellha mibeda. U jekk hemm xi ħaġa li turina Erodja hija fejn twaslek il-mibeda. L-Evanġelju stess jgħid li kienet tobodu li Ġwan il-Battista u kienet trid toqtlu. U kienet qed tfittex il-mument meta tista' tagħmel dan. Il għaliex kieku sempliċement qalet il-Erodi isma' oqtlu ma kienx jagħmel hekk. Ma kienet qed tfittex il-mument meta setet tikseb ix-xewqa tagħha. Ara fejn twaslek il-mibeda. U din kienet tobodu mhux għax hu kien kiesaħ, kienet tobodu għax kienet jagħmel dmiru, għax kienet jgħidilha l-verità, għax ma rriditx tisma' il-verità, għalhekk kienet tobodu. U hawnhekk nafu li din waslita biex talbet Ras Ġwan il-Battista u sieħbet magħha anki lill-binta f'dan il-qtil u nnutaw il-kruwa. Għaliex Ras Ġwan il-Battista? Għaliex ma qalitx biss iridek li toqtlu? Għax Ras Ġwan il-Battista meta taqtalu rasu jfisser min issa nibqa' nisma' dak li qed jgħid hu il-kelma li kien qed jgħid l-Erodi ma tistax iżomma int il-martaħuk. Allura naqtalu rasu, allura neħles mill-kelma tiegħu meta taqtalu rasu. Ħanħarsu lejn Ġwan il-Battista u f'dal bniedem naraw il-prekursur ta' Ġesu kemm fil-ħajja tiegħu u fit-tagħlim tiegħu kif ukoll f'mewtu. Għal-bniedem kien bniedem ta' kuraġġ ta' sur. U kien bniedem ta' fedeltà lejn il-missjoni li Alla fdalu fideħ. U rrid li jagħmel dan dejjem mingħajr biża' li jgħid il-verità kif inhi. Kien jaf li jista' jħallas prezz ta' dan, fil-fatt kien il-ħabs minħabba f'hekk, imma spiċċa biex anki ġie maqtul minħabba f'hekk. Imma żgur illi nammiraw ħafna f'San Ġwan Battista propju kif kien jagħmel dak li għandu jagħmel is-sewwa bil-kuraġġ kollu u mingħajr biża'. Ma kienx ifittex il-kunsens popolari x'qed jaħsbu n-nies x'jixtiequ. Laqas il-kunsens ta' min għandu awtorità biex ninoġob, imma li jagħmel dak li għandu jagħmel u jagħmlu sew mingħajr biża'. U minħabba f'hekk illi spiċċa maqtul. Però meta tqis kollox lilu qatawlu rasu. U aħna għadna nisimgħu sal-lum il-kelma tiegħu u dak li hu għamel u x-xhieda li ta' mhux
ta' min kellu l-poter dak iż-żmien u użah b'dal mod biex lilu jeqirdu. Kif nafu San Ġwan Battista huwa ġbija ta' dak li Ġesu kien se jgħaddi minnu fil-ħajja tiegħu, fil-passjoni l-mewt tiegħu. U fil-fatt Ġesu wkoll hekk spiċċa għalhekk meta nħarsu lejn Ġwanni Battista ġa naraw hemmhekk figura li qed turina fejn se jwassal anki Ġesu meta wkoll jaqdi l-missjoni tiegħu b'fedeltà. Lilna din l-istorja tallimna ħafna. Ma fuq kollox turina kemm importanti li aħna ngħixu fedeltà sħiħa, il-missjoni li Alla jafdalna, li nkunu nħobbu il-verità, il-ġustizzja, li ma nibżawx, nkunu nista' kuraġġ, ma nħarsux lejn dak x'qed jagħmlu ta' madwarna biex minnhom nieħdu anki il-direzzjoni x'għandna nagħmlu aħna, imma li nażlu dak li jusewwa nagħmluh bil-kuraġġ kollu anki meta dan ifisser sagrifiċċju. U għalhekk illum nitolbu il-San Ġwan Battista biex jgħinna ħalli dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, nagħmlu dan bla biża' u bil-kuraġġ u nagħmlu dan dejjem f'ħajjitna. Nesqu tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek bil-kuraġġ kollu mingħajr biża' nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej dejjem lajnuna biex aħna ngħixu b'fedeltà is-sejħa li inti għamiltilna u qatt ma nibżgħu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma ppersegwitati minħabba l-fidi tagħhom, tant vittmi wkoll fid-dinja kollha illi anki jinqatlu llum sofru l-martirju jew inkella jkunu ppersegwitati minħabba l-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, speċjalment nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-violenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal vokazzjonijiet mulej kompli sejjaħ u n-nies biex iwieġbu għas-sejħat tiegħek biex jagħtuk ħajjithom fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek nitolbuk li żommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwan Battista illi ħenjajjat fid-deżert u rijilna b'qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-leġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek li jintollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu wa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera il-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Ammet bl-ilma lil-mintana l-mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li qaddes u bit-tixrid ta' demmu ta' l-aqwa xieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ossanna fil-għoli tas-semewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ossanna fil-għoli tas-semewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċiri ġarrat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' drubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala awliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix nidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna unġeddu tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema. Nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link għat-posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan ir-Rożarju llum meta qed nagħmlu t-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista għal dawk li nsara kollha li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna għalli jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet mis-seru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijek mbirek kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak mbirek inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak mbirek inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa
Berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmijak berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kolla u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħluwa u tamatana slima lik. Li lek inajtu għalli aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ija mela avukata tana. Dawwa lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tili satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob Om għalina. liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om għalina. li tistoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob Bidu għalina. tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob Amara għalina. ta' kull tieba. Itlob Warda għalina. mistika. Itlob Torri ta' għalina. David. Itlob Torri ta' għalina. lavorju. Itlob Dar għalina. ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob Kewba ta' għalina. filgħodu. Itlob Saħħa għalina. tal-morda. Itlob Kien għalina. tal-midimbin. Itlob Farax għalina. tal-migranti. Itlob Farax għalina. tal-imniktin. Itlob Għajnuna għalina. tal-insara. Itlob Sultana għalina. tal-anġli. Itlob Sultana għalina. tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob Sultana għalina. tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob Sultana għalina. tal-qaddisin
sin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Juan Battista. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, katina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Malta.